Id-Dinja online u l-Midja Soċjali joffru ferm iżjed minn siegħa gost u ssib kull tip ta' informazzjoni. Insomma, kulħadd imqabbad f'netwerk wieħed kbir li jgħaqqad il-kulħadd. Kulħadd qiegħed online, anke l-Isqof, u għal min jaħseb li l-knisja għadha mitt sena lura sejrin żball għaliex l-Isqof jittwitja regolari. Ovvjament, mhux fuq kollox u mhux fuq kulħadd. Okej, fl-2007 ma kienx hemm biex jitkellem dwar l-ordnijiet reliġjużi li investew f'appartamenti lussużi 20 solar. Immissa għax se jinbena torri f'Taslima tkellem u minn tant affarijiet qablu mal-membru maskili. U min jaħseb li l-knisja għadha lura f'dawn l-affarijiet ta' sess sejjer żbaljat għaliex l-Isqof it-torri anqallu dik l-istampa f'moħħu u ma ddejjaqx jgħidha. Qala bi kliem iktar sofistikat, imma qala b'tidwir ta' kliem dwar l-Alla Grek li l-iktar karatteristika famuża tiegħu kienet propju ħuħ iż-żgħir, jew f'dal-każ ħuħ il-kbir li biex inġibuh fuq it-television irridu niċċensurawh. Isqof progressiv li qed imexxi l-Knisja l quddiem. Fil-fatt għandna esklusiva fuq it-tweets li jmiss tiegħu. La tagħmel naqra xita ħajdilna nilbsu l-kontraċċettivi biex ma nixxarbux u fi tweet oħra iktar kontroversjali jgħidilna biex ma nixtrux mill-pastizzeriji qabel iż-żwieġ. Issa, apparti ċajt, din il-libertà ta' espressjoni mill-Knisja hija interessanti ferm u jaf tfisser bidla tant meħtieġa fis-soċjetà. Għalkemm għadni ma nistax nifhem għaliex minn tant nies kien proprju l-Isqof li kif torri flok ngħidu aħna ra it-torri ta' Babel, storja biblika, ra proprju t-tielet sieq. U la qed nitkellmu fuq id-dinja online, żomm f'moħħok li kulħadd jista' jiftaħ website u jitfa' kull tip ta' ċuċata. U l-ikbar ċuċ, dak li jemmen kollox. Apparti minn hekk, illum kulħadd sar għandu opinjoni, anzi iktar minn hekk, kulħadd sar għandu opinjoni relevanti. U jien l-ena tiegħi niggusthom narhom jitbaqqu u jiktbu bil-caps lock. Għalhekk ħudu ftit paċenzja bija. Dak li taħseb int mhux fatt, dik opinjoni. Fatt huwa meta xi ħaġa tkun pruvata fiċ-ċert, idealment frott ta' riċerka serja. Li wasalni għal ħsieb ieħor, jekk m'intix tabib, tagħtix pariri mediċi, u jekk it-tifel ilu 4 tim marit mejjed fis-sodda, tmux tistaqsi parir fil-grupp tal-ommijiet, ħodu għand tabib. U jekk xi mazzu jew mazza sabiħa żejjed u ma tafx min jiżidek fuq Facebook, probabbli huwa xi profil fażull, tipo ħares lejk innifsek u lejn sħabek, taħseb li din trid lilek. U tgħidilha sabiħa fuq ir-ritratti, probabbli n-naħa l-oħra wara l-keyboard hemm xi gurilla lest biex jitmejjel bik jew biex jisraqlek flusek b'xi mod. U din li Facebook ġej bil-ħlas ilha ddur online is-snin. Temnuhiex. Apparti minn hekk, jekk taraw xi link għall-video naqra mqareb, tafsux fuqhom għax meta tiklikkja jibgħatu lil sħabek u mbagħad kulħadd isir jaf x'moħħ maħmuġ għandek. U oħra din li l-kumpaniji jagħtu l-affarijiet b'xejn vera mhix kredibbli, fis-sens hemm skemi ta' marketing li jeżistu u jaħdmu vera, imma li tuk €100 karozza, titjiriet jew xi cruises sempliċement għal xejn hija ftit eżaġerata. Ħaddem moħħok u ċċekkja s-sors. Jew li f'daqqa waħda irbaħt l-eluf minn lotterja li lanqas biss ħadsem fiha. U mbagħad jitolbuk id-dettalji tal-kont tal-bank, joħdulek flusek kollha u inti tibqa' bl-Alla Grek tal-Isqof. U allura kif qalilna l-Isqof fl-aħħar tweet tiegħu, tkunx mazzun u babbu, tiblax kull sok li jitfawlek qudiemek. Saħħa.